Il-persuni li ssifru minn pajjiżna fir-raba' kwart tal-2023 ammontaw għal aktar minn 218,200 persuna. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO kif dan l-ammont jimmarka żieda sostanzjali ta' aktar minn 21% meta mqabbel mal-istess perjodu fis-sena ta' qabel. B'kollox il-persuni li ssifru għal skopijiet ta' vaganza ammontaw għal aktar minn 140,000. Aktar minn 51,000 sifru biex iżuru ħbieb u qraba tagħhom. Il-maġġoranza ta' persuni li sifru barra minn Malta, jiġifieri aktar minn 48% kellhom bejn 25 u 44 sena, dan filwaqt li aktar minn 28% kellhom bejn 45 u 64 sena. Il-persuni li sifru fl-Unjoni Ewropea minn pajjiżna żiedu b'aktar minn 19% waqt li dawk li sifru barra mill-Unjoni Ewropea żiedu b'aktar minn 26%. L-Italja baqgħet l-aktar destinazzjoni favorita għal persuni li sifru minn pajjiżna, hekk kif il-persuni li sifru hemm ammontaw għal aktar minn 33% tat-total ta' persuni li sifru fir-raba' kwart tas-sena. Li persuni għattaw barra minn pajjiżna wkoll irreġistraw żieda ta' aktar minn 23% biex b'kollox ammontaw għal ftit inqas minn 1.5 miljun lejl. Il-medja fl-ilien imqattajn f'safra li telqet minn Malta ammontaw għal 6.8. Aktar minn 54% tal-persuni li sifru għattu il-ġita tagħhom f'akkomodazzjoni mhux mikrija bħal lukandi fost oħrajn. L-ispiża l-persuni li sifru minn pajjiżna fir-raba' kwart tal-2023 ukoll żdiedet b'aktar minn 23% meta mqabbel mal-istess perjodu fis-sena ta' qabel. Fil-fatt din ammontat għal aktar minn 196 miljun euro biex bekk ifisser li kull persuna nefqet medja ta' 900 euro. Intant meta jħares lejn is-sena kollha l-NSO jinnota li fl-2023 it-turisti li sifru minn pajjiżna ammontaw għal ftit aktar minn 814,000, żieda ta' aktar minn 35% meta mqabbel mas-sena ta' qabel, jiġifieri l-2022 li tqattu barra minn pajjiżna qabżu l-5,600,000 lejl biex bekk ġiet irreġistrata żieda ta' kważi 43%. B'kollox it-turisti li sifru minn pajjiżna is-sena l-oħra nefqu kważi 735 miljun euro, żieda ta' 42% fuq is-sena ta' qabel.